Buonasera, buonasera, buonasera. Inter erba Salernitana fejn. Loba fejn għanajdu hekk. Irbaħna bit-tranquillità enormi. Relax Pella mode, wieħed, tnejn, Turam Lautaro, Dumfries, qabel l-ewwel tmiem l-ewwel taqsima, u mbagħad Arnautovic għamel raba wieħed fl-aħħar. Bir-relax logħba dominajna kontra t-tim ta' il-klassifika mingħajr ebda problemi, bil-kalma, bil-ballun idur, stajna anki ġejna 6 b'xejn, 7 b'xejn, 8 b'xejn. Ma insomma, m'għandix ħafna xi ngħid fuq din il-logħba l-logħba kienet f'idejna mill-bidu. Kif mistenni, avolja biex nkun onest magħkom ma qbilx ma' Inzaghi illi jibda bil-formazzjoni li beda, jiena kont inserraħ ġiex plejers oħra, ħanejdu hekk. Meta tqis il-logħba kruċjali illi issa ġejja nhar it-tlieta u ħanitkellmu fuqha. Minn hawn ftit ieħor biss m'hemm xi tgħid għax illum konna fuqhom il-ħin kollu, kellhom dak il-free kick ta' Kandreva u mill-bqija. Somer, qasid ħilflok il-kit manager, għaf, ma niftakarx azzjoni ta' Salernitana f'din il-logħba ta' dak il-free kick ta' Kandreva. Insomma, ħbib kienet u tliet punti oħra li qed iresquna lejn it-tieni stilla, issa l-vantaġġ lejn l-insegwituri tagħna tela għal 10 u ejja ħankunu sinċiri l-aħwa ħallukom mill-iskaramanziji. Vera fadal, vera tfadlilna counts diffiċli xi nżuru fosthom il-Bologna, id-tieni derby, għax id-derby jibqa' dejjem id-derby, imma l-aħwa. U ħanejda bl-akbar responsabbiltà. Mhux jekk aħniex ħanieħdu l-lig jew le. Il-kwistjoni hija meta se nsiru champions. Għax il-lig jien qatt ma kelli dubju li se nieħduh dis-sena. By far aħna l-aqwa tim fl-Italja u għalhekk fuq kompetizzjoni oħra nitkellem kif nitkellem. Għax ma tantx qed nara timijiet ta' jdejna jiena. Anki ma nsemmi xejn, l-istatistika tal-lum. 20 xut kontra wieħed, 73% tal-possess. Fil-fatt tara, nfakrukom li qegħdin live u qed nara diversi kummenti. Hemm kumment minnhom li naqbel perfettament miegħu qed nirreferi għal kumment ta' Brady fejn qalilna li l-lig ormai siequ nofs ġewwa tal-lejla kienet training session għall-logħba jibsa ta' nhar it-tlieta Brady. Etta eżatt, corners 18 b'xejn, ifhimni. Vera, iżda kumment ta' Manuel Pavija li baqa' ħafna ma rridux inkunu daqshekk kawti l-aħwa wejja. U wejja, m'hemm fritta jdejna fl-Italja Manuel. Ġieħ is-sewwa kollu. Ġieħ is-sewwa kollu, jiena fil-fatt jekk tieħu dat-trittiku tal-logħob li ġejjin sal-waqfa ta' Marzu, huwa waħda biss qed beżżani jiena, il-logħba tal-Bologna. Il-bqija minix qed nara timijiet li jistgħu jinkwetawna, ajwa vera, il-punt l-hawn hemm se nwaqqgħu imma anzi, nista' ngħid jiena naħseb illi l-lig nirbħuh fil-5 ta' Mejju fil-Ground tas Sassuolo u jekk jiġri hekk inkunu walqna naqra kontijiet mhux ħażin. Daqshekk jinkonvint li ħnieħdu l-lig. Għax vollili. Ma nistax nara, hekk nibqgħu nilagħbu kif qed nilagħbu, ma nistax nara timijiet fl-Italja li jistgħu iwaqfuna. Ovvjament trid timxi logħba logħba,
Imma le kert mhux qed nagħmel kollox fatta. Kert fenek qed jgħidli li qed nagħmel kollox fatta triq twila. Le kert it-triq hija twila naqbel miegħek. Imma fġur is-sewwa kollu m'hemm ħadd jdejna fl-Italja. Ejja ħankunu onesti issa. Ħallukom mill-iskaramanziji. Għax Volderi qegħdin tinkwitaw għal xejn. Voldiri. Però nerġa' ntenni trid timxi logħba logħba. Voldiri sew fil-kampjonat u sew fl-Ewropa. Ħadd pjaċir skurja Lautaro għax Lautaro skurja fil-mument opportun. Lejliet il-logħba il-logħba kruċjali li għandna mal-Atletico li fuq ħanitkellmu. Ħadd pjaċir ukoll għal mod eċċellenti kif daħal Bakaran illum fid-debut tiegħu fis-Serje A. Ehm, Fil-fatt kellu jagħtina penalty fuq Bakaran ukoll u kellu logħba tajba ħafna. Skużaw il-plejer Kanadiż. Skurja Dumfries ukoll. Pożittiv, aħbar pożittiva oħra fil-logħba tal-lum. U lil minn San Siro, l-lum irritornajt lura fl-Inter Club Malta biex nara l-logħba hemmhekk ma' sħabi wara li l-logħbiet il-kbar għartirat qaddaru hawnhekk fil-bażi u nista' nidħol ħadd pjaċir blat-tendenza li rajt illejla ġewwa l-klabb tagħna, skużawni f'Santa Venera, Voldiri, nieħu pjaċir li meta mmur nara l-logħbiet il-klabb nara naqra attendenza tajba ukoll għal dawn il-logħbiet. Issa, ħanibda naqra xi ftit messaġġi. Mela, Etienne Xwiereb rebħa meritata l-lob tal-PlayStation. Naqbel miegħek perfettament. Manuel Gauci l-ewwel ħaf inkredibbli, l-ewwel ħaf stajna kon nisitta b'xejn Manuel. Voldiri. Simon Attard, x'taħseb fuq ta' John Bakanan? Bakanan kellu logħba interessanti llum, kif edna, jina sim volunteer il-vot intek 6.5. Daħal tajjeb, ġob penalty li ġob penalty u koll li ma tanir. Mark Sammut avanti così għamala sempre. Il-kumment ta' Brady li ġaqrajni imma se nerġa' naqra għax naqbel perfettament miegħu. Illi kol ma jsibu nofs ġewwa, training session tal-lejla għax issa ġej li bes fiċ-Champions League fuq dik nitkellem tal-waqt. Manuel Ukert baqgħu qed jinsistu li baqa' ħafna. Rudi Kuxkieri qatt ma rajt line-up ta' reserves b'saħħtu daqs din is-sena kemm jien insegwi l-Inter. U għalhekk jien nemmen li nistgħu nirbħu Champions League dis-sena, Rudi. Għaliex? Għandna roża b'saħħitha immens. Qabel ma nibda nitkellem fuq iċ-Champions League. Ħana nkomplu naqraw il-kummenti. Ben Karwana, forza Inter logħba kbira llum il-veru grande Inter kellna bżonn nwaqqawhom is-Sassuolo, mhux se jiddispjaċini kieku kelli nibatom serja bijin il-dat tim, seba jweġġana. Jason Camilleri, kull min ilu jsegwi l-futbol jaf il-futbol meta terku ċerku ħadu d-dur. Granted. Ovvjament għad il-laqwa timu da għedin ruħ bil-lob bil-nisma li għedin il-labu xoll il-frott kollu ta' Inzaghi. Eżattament. Fuq Champions League, storja differenti ta' ftiġiħ minuta bis ħażina u tispiċċa barra. Ħanitkellmu fuq dal-waqt. Eltin Karwana, il-pressing li qed jagħmlu l-Inter huwa impressjonanti. Stefan Kakija u s-sena d-dieħla se nkunu ħja biż-żewġ kwisti li għamilna, Taremi u Zilinski. Diriġenza tajba li qed issarraf fil-ground u ma dik inżid Ċesolo u direttore li huwa il-garanzija tal-Inter, Giuseppe Marotta. Rejdi Buġeja minn ġdid tura Lautaro forza kbira meta jkunu under top. Titu mal-kopji ta' attakkanti li nista' nara aħjar minnhom. Colin Pillu ħarsitna t-tinistilla, Kert Fenek jerġa' bil-Madi Championship is not over until it's mathematically over. Minix qed ngħid li l-kampjonat huwa over, imma fġur is-sewwa li ħares ma nibdewx nemmnu li ħanieħdu l-lig, qegħdin 10 punti fuq kulħadd, Kert ejja come on. Jiġifieri, Nil Portelli, kemm hemm nies li rikbu l-karru. Nil naħseb dan kumment qed nifhmu ftit jiena. Għaliex inkont forsi wieħed mill-ħansnu sal-kelma harshest critics fejn tidħol
iktar mill-diriġenza il-proprjetà illi ma tatniex jew ma tantx tista' toħroġ flus minħabba il-restrizzjonijiet li hemm miċ-Ċina. Insellimlek Neil, by the way. Ħabib tiegħi ukoll illi bħalissa wkoll il-klabb li jmilita miegħu għandhom ukoll ex-player ġewwa pajjiżna. Inzaghi out u Zhang out. Voldiri, jiena ma nammetti li jiena mal-partit ta' Zhang out u let's face it. Jien ma naf se jiġri minn issa sa Mejju Nil, imma jekk Zhang ma xorta għadni tal-idea li jekk Zhang ma jistax jinvesti, he, he, ikollu ibiħ, ħana jdu imma li però aħna l-garanzija tagħna hija Marotta. Sakemm hemm hu jien moħħi mistrieħ. Jiġifieri, insellem ukoll il-Mark Spiteri, fil-fatt ukoll Brady qed ħajru biex jsegwi din il-paġna, Brady li wkoll nirringrazzjah tax-xogħol siwi li qed jagħmel minn wara l-kwinti, speċjalment fejn jidħol scheduling u u setup tal-programmi ta' botta u risposta. Issa, l-ewwel jmiss nhar it-tlieta, Inter Atletico Madrid. Jiena vera ili minn Settembru ngħid l-Inter se tirbaħ iċ-Champions League. Biss nerġa' nħodkom lura għal dak il-video li tellajt fi żmien il-Polots fejn jiena qed l-Atletico Madrid huwa tim diffiċli biex tilab kontrih. Imma hija polza doable. U għad nisalluna minna di illi l-Inter għandna polza doable. Dobek li nkunu mingħajra ċerbi, li żgur se jinħass, għaliex Griezmann huwa one to watch, imma nemmen illi Pavard minn hawn jew minn hemm forsi jsib il-mod biex iraslu. Simeone huwa coach illi li joġobni u kien hemm żmien fejn xtaqtu mal-Inter u ninsab ċert illi se jkollu reception tajba San Siro, ma se tina hard time. Jiġifieri tini hija logħba illi mhijiex ħatkun faċli daqskemm naħsbu. Imma jiena bidritt intenni li għandi fiduċja fit-tim tiegħi illi we can do the job u nirbħu l-logħba ta' nhar it-tlieta idealment mingħajr ma naqilgħu gowl. Ħalli mbagħad fit-tieni leg immorru Madrid b'żewġ riżultati minn tlieta favorina. Issa kummenti qabel ma nagħlqu il-Prit Mallija Daniel nsellimlek. Irkbu fuq il-karru issa u Zhang fatlek dejjem iva għandu jibqa'. Għandek l-opinjoni tiegħek Daniel jiena nirrispetta, jiena jilla jiġi f'punt illi Zhang jalla niġu f'punt illi Zhang ikun jista' jerġa' jibda jinvesti għaliex titrajt presidenti committed lejn il-kawża bħal Stephen Zhang. Anke l-fatt li minn qed iċ-Ċina xorta f'kuntatt kontinwu mat-tim. Dik hija xi ħaġa dejjem apprezzajt. Apprezzajt. Jien li ma qabilx li ma jistax jonfoq. Jekk dan għandu restrizzjonijiet. Ruben Demono qed nesqu pass pass it-tieni stilla viċin. Forza Inter. Naqbel miegħek perfettament Ruben nsellimlek niltaqgħu nhar it-tliet għall-klabb. Glen Karwana qed tistaqsi domanda illi qiegħda fuqhom ħafna interesti. Bħalissa meta ħajtuna it-tazza tal-Iskudetto fil-logħba kontra l-Lazio l-aħħar logħba li għandna fl-istaġun jew il-ġimgħa ta' wara mal-Verona fl-aħħar ġurnata tal-kampjonat. Issa, jiena ħankun onest, ma nafx. Jien sa fejn naf jien it-tazza jtwilna ġo Verona. Biss kien hemm min il-ġimgħa fosthom l-istess Nil illi naf bħalissa qed jara post match tagħna fejn qal illi it-tazza se jtwilna mal-Lazio. Jien sinċerament ma nafx ħankun sinċir. Però jien sa fejn naf jien fl-aħħar logħba tingħata
għalkemm irridu nkunu ċerti. Biss jien mill-informazzjoni li għandi min għandu jaħseb għal-Inter Lazio jaħseb għaliex diġà b'xi waiting list, ma fuq dik ma nistax nitkellem iżjed. Voldiri hemm domanda qawwija għal qasma l-klab tagħna. Il-biljetti voldiri ma dik imbagħad jekk hemm bżonn joħroġ komunikat il-klabb. Min għandu jaħseb jaħseb għal-Inter Lazio. Mela, Kertu Daniel, em, tista' tgħidli kif qed tibqa' kontra Zank. Ert, jiena m'iniex kontra Zank, però jien jiena mhux kontra Zank, imma kontra l-fatt li Zank ma jistax jonfoq. Dik biss. Vera Daniel illi mhux kemm tonfoq l-importanti imma x'tonfoq, dina wkoll. Jiġifieri, u l-importanti li jkollok timmaqut naqbel. Imma qas irrid li jiġi s-sajf u dejjem irridu naraw li ma stilla se nneħħu. Ġifieri sewwa nisrani kollu. Għandek tim tajjeb trid tkompli tibni fuqu. Imissa dik naraw f'Mejju kif se jibqgħu Zank u l-Oak Tree. Aħna niffukaw fuq il-kampjonat jaqblilna. Neil Portelli qed jikkonferma illi fis-16 il-Juve ħadu qabel u l-aħħar logħba kienet away u tawilhom fl-aħħar logħba home it-tazza. Jiġifieri hawnhekk Neil tan eżempju grazzi Neil tal din il-kjarifika wkoll. Għaldir il-possibilità li t-tazza jtuwilna f'Inter Lazio, Angelo Farrugia l-ewwel trid tirbaħ il-kampjonat u mbagħad titkellmu fuq it-tazza. Vera Angelo bissa mħafna qed jistaqsuha id-domanda, allura tajjeb ukoll illi nwieġbu. Mela, jiena naħseb dak li kelli xi ngħid għal-lejla qedtu. Nerġa' ntenni issa għandna logħba kruċjali kontra l-Atletico, nispera li l-plejers huma l-okkażjoni u nġibu dak ir-riżultat li tant nixtiequ li anki forsi fit-tieni round jibatna Madrid naqra iżjed kalmi. Mill-bqija inħeġġeġkom biex tidħlu fuq il-YouTube channel tagħna fejn hemmhekk ukoll tistgħu issibu tistgħu issibu wkoll il-kontenuti kollha illi il-kontenuti kollha il-videos kollha li ħriġna, dan il-video minn hawn ftit ieħor ser ikun hemmhekk ukoll. L-appuntament tagħna magħkom issa nhar il-Ħadd migżomm fit-8:30 fejn se jkollna l-YouTubers kollha tal-Premier League qegħdin jiddiskutu l-logħbiet tagħhom matul il-ġimgħa. Biss ukoll forsi ħna naqra avviż żgħir minn nhar il-Ħadd jibda l-build-up tal-Kamra Sportiva l-Kampjonat Dinji tal-Formula 1 2024 b'diversi artikli, it-tim tal-Formula 1 qiegħed jipprepara il-materjal kollu li hemm bżonn għal biex nipprevedu dan l-istaġun. Nhar il-ħamis fit-8 fid-9 skużawni, botta u risposta nissuġġerilkom taraw għax da tkun l-aħħar darba nederhom video qabel nhar il-ħamis. Nissuġġerilkom dilettanti tal-Formula 1 nhar il-ħamis fid-9 simgħu minni u għaraw botta u risposta. Għax għandna qed naħdmu fuq xi ħaġa interessantissima. Jiena u Andrew Zarb imma lissa se nżommu naqa' kollox undercover kif jasal il-waqt. Se nisganċaw bomba tad-design. U ifhmuni meta ngħidulkom bomba tad-design l-aħwa. Imma lissa ma nista' ngħid xejn ħalli nagħmlu li għandna nagħmlu u mbagħad noħorġu r-riklam u noħorġu kollox. Voldiri però niggarantilkom jien se nieħdu pjaċir. Mela, nhar it-tlieta l-appuntament tiegħi magħkom għall-Inter Atletico Madrid. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Mela ma tfadalli xejn ngħidilkom li fil-weekend it-tajjeb, ħodu ħsieb u sempre forza Inter.